4 years of firsts. Dan l-isem ta' sessjoni ta' Facebook Live lil Prim Ministru Joseph Muscat għamel it-tlieta flaxija fil-ġimgħa teluq l-4 snin ta' Gvern Laburista. 4 snin li fissru inizjattivi ġodda bħal Childcare b'xejn, pensjonanti li mhux iħallsu taxxa ta' dħul, l-unjoni ċivili bejn il-koppji tal-istess sess, id-dritt tal-pulizija li jissieħbu f'union, it-tnaqqis fil-qatt, it-titjib fid-drittijiet ċivili, l-avvanzi fl-ekonomija u ħafna oħrajn. Meta nagħmlu dawn l-affarijiet kollha, nuru li aħna verament l-ewwel fl-Ewropa. Issa naħseb li din mhijiex biżżejjed. Naħseb li dan hija kisba li għamilna, imma għandu jkollna l-ambizzjoni li nimxu aktar il qudiem, li niggwadanjaw iktar, li ngħidu this is not enough. Ma jridx ikollna xeba mis-suċċess tagħna bħala pajjiż. U għalhekk irridu sa nkunu world class, irridu nkunu fost l-aqwa fid-dinja f'dawn is-setturi u setturi oħra. Tul is-sessjoni l-Prim Ministru wieġeb għal numru ta' mistoqsijiet li daħlulu waqt l-istess sessjoni. F'risposta għal mistoqsija minnhom saħaq li issa li Malta għaddejja b'ritmu ekonomiku tajjeb wasal iż-żmien li jittieħdu l-passi għaż-żieda tal-paga minima. Nippruvaw nimbuttaw in-naħat kollha biex jilħqu dan il-ftehim jekk Alla jrid nilħqu dan il-ftehim jkun gwadan kbir għall-pajjiż għax tkun l-ewwel darba naħseb jien fil-fuq minn 30 sena jekk mhux iktar illi tkun żdiedet il-minimum wage lil hinn miż-żieda l-għoli tal-ħajja. Għalhekk naħseb li qegħdin fi triq it-tajba biss nerġa' ngħid. Jekk ma jinstabx dan il-ftehim, il-Gvern jaqbad u jżid il-minimum wage. Dik hija xi ħaġa li ħankunu qegħdin nagħmlu. Mistoqsi dwar l-skills gap il-Prim Ministru nnota kif nhar it-tnejn kellu laqgħa ma' investitur li diġà qed jopera Malta u li biħsiebu jkabbar sew l-operat tiegħu f'pajjiżna, investitur li nnota kif l-isfida llum hija li jsib nies imħarġa għal postijiet vakanti ta' xogħol. Hawn il-Prim Ministru semma l-inizjattivi bħal korsijiet ġodda u anke l-garanzija żgħażagħ li għalkemm kienet ikkritikata illum qed tfisser li żgħażagħ tagħna ma jiddependux fuq ir-relief. Dawn il-persuni li qabel kienu at the receiving end għax ħadd ma qed jagħti kasom illi allura bil-forsi ridu jgħixu fuq dak li għandu x'jaqsam mal-benefiċċji soċjali minflok qegħdin jaħdmu huma stess u jikkontribwixxu huma stess għal l-ekonomija tal-pajjiż. Dwar il-kirjiet, Joseph Muscat innota lill-Gvern u konxju ta' din il-problema. Tenna li l-liġi tal-kera li għandna kienet maħduma għal żmien ieħor. Dan il-Gvern irdoppja minn qed jieħu s-sussidju u rdoppja s-sussidju. Però il-Gvern qed jara li jekk is-suq ma jirregolax lilu nnifsu, il-Gvern se jara x'miżuri jkun jista' jieħu hu stess. Fakkar ukoll kif fis-snin li ġejjin il-Gvern se jagħti l-mediċini għal kanċer b'xejn u l-kwistjoni tal-out of stock saret kwistjoni tal-passat. Dan minn barra sistema fejn jekk persuna ma ssirilix operazzjoni f'ħina issir fil-privat bi ħlas mill-Gvern. Innota wkoll ir-realtajiet fejn il-pensjonijiet mhux dejjem ikunu biżżejjed biex wieħed ilaħħaq mal-ħajja, bħal f'każ li tpoġġilu qudiemu f'din l-istess sessjoni. Nista' ngħidlek huwa li hemm prospett u l-għan tiegħi huwa li nies bħalek ukoll tiżidilhom il-pensjoni. Tiżidilhom il-pensjoni ħalli jiżdidilhom il-flus f'idejhom kif żidilkom il-flus f'idejkom Alla jrid billi naqsitilkom il-kont tad-dawlu tal-ilma billi ma tkomx tħallsu kemm tħallsu qabel għall-gass. Naf li dik mhix konsolazzjoni biżżejjed, imma ħankomplu naħdmu f'dak ir-rigward. Temm jgħid li għaldaqstant il-ħidma tal-Gvern tkompli b'deċiżjonijiet importanti li jittieħdu ta' kuljum. Biex bħal fl-aħħar 4 snin il-Gvern jibqa' jikseb riżultati li jkunu tal-ewwel u li jpoġġuna ma tal-ewwel fl-Ewropa.